Brillanti Dance, kull nhar ta' ġimgħa fit-8:30 dejjem fuq One. Fiż-żona tal-Fiddien fir-Rabat, il-Prim Ministru Roberta Bela ltaqa' ma' numru ta' bdiewa li minn kmieni filgħodu kienu qed jaħdmu r-raba tagħhom. Fi stqarrija mill-Gvern intqal kif il-Prim Ministru tkellem dwar kif meta tinżel man-nies fuq il-post tax-xogħol tifhem il-ħtiġijiet tagħhom u anke x'bidliet għandhom jiġu implementati biex il-kundizzjonijiet tagħhom jissaħħu. F'dan il-kuntest, il-Prim Ministru nnota wkoll kif l-għajnuna finanzjarja li joffra l-Gvern matul is-snin qed tkun ta' sostenn prattiku għall-bdiewa. Dan fost riformi oħra fis-settur li saru fl-ewwel sena ta' din il-leġislatura fosthom ir-riforma fil-liġijiet tal-qbiela. Wiji Sant, bidwi biżjed minn 50 sena esperjenza, kien akkumpanjat mill-familja tiegħu u ta' spjega dettaljata tax-xogħol li jagħmlu ta' kuljum. Huwa sostna li l-għajnuna li qed tingħata mill-Gvern lill-bdiewa hija ta' importanza kbira filwaqt li rrikonoxxa li anke fis-sfond ta' pandemija u ta' sfidi internazzjonali minħabba l-gwerra fl-Ukrajna, il-Gvern baqa' jinvesti f'dan is-settur. Preżenti għaż-żjara kien hemm il-Ministru għall-Agrikoltura, is-Sajt u Drittijiet tal-Annimali Anton Refalo.